Xi qabel kont ħallinniet. Merħba s-sib fil-għaxija il-ħin ta' xunker. U nibdew mill-ewwel għax illum mill-duntu Għadda xinajdu. Joyce, kieku tqabbel il-vjaġġ holistiku tiegħek ma' xitla partikolari? Imma ma tkun. Ma' l-bużbiż. Għaliex? Għax il-bużbiż tista' tintuża kollox, bħalma ħafna nies jużaw lili għat-terapija li jkollhom bżonn. U jiena nuża lilhom għat-tagħlim ukoll għax inti apparti li titgħallem. L-iktar tagħlim huwa n-nies jgħalmuk. Jibda jerġa' dari jew x'imkien ieħor. Hemm xi xitla li nistgħu nużaw illi din isservi ta' painkiller biex nifhem. Salvia tintuża anke fil-mediċina li hija anti-inflammatory. U l-merqtux li huwa marjoram huwa painkiller. Allura tikkombinhom it-tnejn bħala herbal tea qegħdin ngħidu. Tajjeb, tista' tibda tixrob lilu ħalli taffilek l-infjammazzjoni u l-ġeħi jonqoslok ftit. Inti kollu tiskopri l-affarijiet kif għadd titgħallem minn nies. X'inhi l-aħħar skoperta li skoprejt fix-xogħol tiegħek? Kemm hawn qaċ għal dawn l-affarijiet. Ġifieri n-nies dawn minn dejjem hekk kienu x'jiena inħobb nistudja wkoll anke l-affarijiet minn fejn ġew, minn fejn bdew bħala medjovali, jew inkella il-Griegi l-Ortodossi kienet ġifieri l-main mediċina tagħhom. In-nies għal żmien twil użawhom, għal żmien twil ma użawhom, xi wissa qegħdin nerġgħu niskopru illi kemm huma importanti nduru għan-natura. Mundu erba' tkompli magħha, kien hemm xi ħaġa li skoprejt forsi anke minn meta kont żgħira inti u rġajt qed tapplika llum il-ġurnata. Iva, nanna kienet issemmi ħafna l-fejġel, pereżempju, għall-uġieħ, isajruh, jaqluh kienu jgħidu, imma mbagħad inti maż-żmien u bit-tagħlim tinduna li mhux taqlih trid, issajru, tallih li tgħaddi differenza x'inkella jiġi tossiku. Vera li dawn ix-xtieli għandhom is-superpowers. Ifhem superpower kif tħares lejha jekk inti b'mod pożittiv moħħok importanti. Tajjeb daw f'kull ħaġa jekk inti ikollok jiena għattilkom fil-bidu il-sage u l-marjoram huma superpower f'dan il-każ għall-uġieħ. Il-sage tipproduċi fjura li fiha għandha iva superfood seed. U inti meta tgħid holistic therapy huwa kif anke tieħu nnifs, kif taħseb, kif tqum filgħodu u tħares b'mod pożittiv mhux toqgħod teqret ħin kollu. Tajjeb, huwa importanti li inti tuża daw il-herbs kun taf x'għandek tuża b'mod holistiku u jiġu iva superpower. Liema minn daw il-ħwawar kollha li forsi ma nużawx. Għandna nibdew nagħtu każ u nużaw iktar. Jiena naħseb huwa l-ħabaq. Il-ħabaq, jiena l-pesto nużaw. Eżatt, mela sewwa, inti tużaħ l-pesto, nużawha fuq il-ħut, nużawha fuq is-salad, issa xinaqgħu ħobż biż-żejt, jiġifieri narawh bħala ikel. Imma bħala mod holistiku li da jikkalma il-moħħ ma narawhx. Tajjeb? Ġieli, xi ħadd fehmek ħażin u uża xitla b'mod ħażin. Iva, eħel. Tina eżempju ta' malaj, baġar toqrob. Dan immaġina. Malaj. Il-pepper li huwa chili pepper li meqjus ukoll bħala herb, nużaw ħafna l-essential oil tiegħu iktar mill-herb. Soddisfazzjoni tik f'xogħolok, malaj. Soddisfazzjon huwa kbir ħafna ma nistax niddiskrevih għax jiena meta nara indum nispjega għal dak li jkun biex jifhimni, imma mbagħad meta nara pereżempju wara ħafna snin inkun inni ma nara klijenti jew xa jgħidli dak il-parir li tajtni għadu jiswa ddejtu l-tfal u dak l-ors tiegħi. Inti torganizza attivitajiet f'ambjent sabiħ ħafna fiż-żuriq, mhux ġo klinika ġo xi ħol. Għaliex? Jekk in-nies jaraw illi jiena m'iniex xi bidwija. Tajjeb. Imma mill-iskola li tgħallimt, mill-esperjenza, mill-li ħadd m'għand missier in-nanniet, organizzajthom kollha f'dilgħalqa u nkun nixtieq li dak li jiena qed nara da sejġ jikber sabiħ, naqsmu ma' ħadd ieħor. L-aħħar waħda ma dal-gruppi jkollok it-tfal. Għaliex fl-opinjoni tiegħek hija informazzjoni tajba li ngħaddu għal it-tfal. It-tfal llum il-ġurnata hemm ħafna programmi edukattivi għalmuhom ġal-iskola kif jikber il-herbs u l-ħaxix u s-siġar, imma mbagħad li jiġu ġalalqa jaraw, pereżempju, u li jmissu jien għandihom biċċa art żgħira u daw jipprattikaw, pereżempju jkun hemm il-lellux u l-herb. Mela ħajjindunaw li which is which. Għandhom id-dandelion u l-lelluxa. Il-lelluxa tintuża għal xi ħaġa u d-dandelion li l-fjura qisha l-istess tintuża għal xi ħaġa oħra. U hekk inkunu qegħdin ħanniżilha. Għax ħadd pjaċir. U din tiegħek. Għadek il-medalja, grazzi u wibna dan ix-xogħol siewi u jekk tixtiequ li xi ħadd flok Joyce hawnhekk din ta' żeb, ebgħu hemmhekk. Grazzi.